It-tnaqqis kostanti fin-numru ta' persuni qiegħda wassal biex f'Mejju li għadda Malta reġistrat l-inqas rata ta' nies bla xogħol f'dawn l-aħħar 20 sena. Ikkonferma dan statistika tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika li juriet kif kienu biss 5333 in-numru ta' persuni jirreġistraw. Dan ifisser 1800 inqas mill-istess numru is-sena li għaddiet. Dan ifisser li wieħed minn kull 4 persuni mingħajr xogħol f'Mejju tas-sena li għaddiet sab impjieg biex fl-aħħar 12-il xahar kull jumejn 10 persuni sabu xogħol. Dan b'kuntrast mal-aħħar 5 snin ta' amministrazzjoni preċedenti fejn bħala medja kull jumejn persuna aktar kienet tispiċċa mingħajr impjieg. It-tnaqqis fil-qgħad kien mifrux għalkemm qed jinħass l-aktar fost iż-żgħażagħ u anke fin-nies li jirreġistraw li għandhom età ta' 45 sena jew aktar, settur meqjus bħala diffiċli. Dawn ir-riżultati pożittivi kienu riflessi wkoll fuq livell Ewropew. Statistika maħruġa mill-Eurostat fl-istess jum uriet li Malta għandha t-tielet l-inqas rata ta' qatt fl-Unjoni Ewropea b'5.6%. Dan meta l-medja fl-Unjoni Ewropea hi ta' 11.1%. Huma biss ir-Renju Unit u l-Ġermanja li għandhom rata ta' qatt aktar baxxa. Din hija l-inqas rata ta' qatt minn meta l-Eurostat bdiet tiġbor l-istatistika dwar pajjiżna. Fi-stqarrija tal-Gvern intqal li jinsab sodisfatt li f'anqas minn sentejn in-numru ta' nies qiegħda waqa' għal livell li kien kważi 20 sena ilu, però żied li fix-xhur li ġejjin għandhom jitħabbru aktar miżuri li għandhom iħallu effett fil-ġlieda kontra l-qatt.